Il-protesta bdiet tal-ħabta ta' 6 ta' filgħaxija minn Pjazza San George il-Belt Valletta. Minn hemmhekk il-ħaddiema tal-Air Malta mxew tul strada Merkanti sa quddiem il-Berġa ta' Kastilja. M'hemmx Malta mingħajr Air Malta qal is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb u m'hemmx Air Malta mingħajr il-ħaddiema. Illum qed niksbu storja ġdida f'pajjiżna meta qegħdin hawn fit-tarax ta' Kastilja norganizzaw din id-dimostrazzjoni. Ir-responsabbiltà trid tintrefa' mill-Gvern qal Tony Zarb, filwaqt li appella għal diskussjoni u qbil minflok impożizzjoni fuq il-ħaddiema. John Bencini mill-Forum Unions Maltin fakkar fl-ittra li l-Prim Ministru kien bagħat lill-ħaddiema tal-Air Malta li fiha serħilhom rashom dwar l-impjieg tagħhom. Jekk jiena għax hemm ħafna modi kif tixtri vot, tista' tixtri vot billi tħallas u tixtri vot billi twiet. It-tliet rappreżentanti tal-Assoċjazzjoni tal-Piloti, tal-Inġiniera u tal-Cabin Crew il-koll appellaw lill-Gvern biex l-iżbalji li saru ma jintrefawx biss mill-ħaddiema. Li dak huwa min huwa responsabbli li jmexxi l-kumpanija immexxiha f'dan l-istat li qiegħda. Qegħdin hawn biex nuru solidarjetà mal-ħaddiema li se jerfgħu il-piż tad-deċiżjonijiet żbaljati li ħa ħaddieħor. Min-naħa tiegħu John Camilleri mill-Assoċjazzjoni tal-Inġiniera appella għal soluzzjoni biex l-Air Malta terġa' ssir vijabbli. Attendew il-protesta l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat, iż-żewġ deputati mexxejja u diversi deputati Laburisti. Preżenti wkoll il-Moviment Graffiti, l-Aqda Żminijietna, kif ukoll il-kampanja l-Indipendenza Nazzjonali, is-CNI.